Nilqakom għal programm ieħor politiku llum ħriġna daqsxejn tard iktar mis-soltu għax kien daqsxejn problema teknika affarijiet li jistgħu jinqalgħu meta l-programm ikun dirett. Illum f'miegħi fl-istudju nilqa' lil Billy McBee li huwa persuna mill-komunità LGBTIQ. Min hu Billy? Billy huwa bniedem li jħobb jgħix ħajja sempliċi kemm jista' jkun, però Billy qabel kien verament attivista kanit fuq id-drittijiet ta' kollu, speċjalment is-suġġett gays and so forth. Bażikament aku. Mela, inti bħala persuna minn din il-komunità, illum jidher li hawn numru ta' NGOs li kważi ħatfukhom taħt il-kappa tagħhom li jitkellmu f'isimkom fuq kollox. Mhux ġast ċertu drittijiet, letteralment tista' tgħid fuq kull topic li kważi jekk ma tkunx taqbel magħhom kważi anke inti ħażin, mhux biss minn mhux gej imma anke intom. Taħseb li dawn qed jirrappreżentawk tajjeb lilek bħala persuna gej. U taqbel ukoll li daw l-NGOs prattikament jekk inti ma taqbilx magħhom fuq ċertu issue jgħidu li inti omofobiku, li qed ixxerret il-mibeda u issa nafu fiċ-ċert li hemm ukoll nies li qegħdin jaħdmu biex jekk jista' jkun jarrestaw in-nies li fil-fema tagħhom qed jagħmlu xi ħaġa ħażina. Fl-aħħar mill-aħħar hija opinjoni. Inti bħala persuna li inti kolt taqra tagħmel ir-riċerka tiegħek ma taħsibx li huwa insult għalik, l-ispeċi daw isma' kważi jridu jirrappreżentaw lilek daqs li kieku inti bla moħħ. U jsu għandek bżonn li xi ħadd li lilek bil-forsi li timexxik f'ħajtek. Ifhem inħossni urtat, naħseb dik il-kelma proprja. L-NGOs illum il-ġurnata ngħidu kifni ugwaljanza l-ħaqnija. L-NGOs illum il-ġurnata qed iħawdu il-ħasma l-bass, skużi. Irriduna bil-fors naqgħu taħt ċertu stereotyping, jiġifieri jien għax gej irid naqbel bil-fors mal-abort, le. Jien għax gej irid naqbel mal-immigrazzjoni legali, le. I'm sorry, le. Laqas naqbel li xi ħadd jispiċċa l-ħabs u jiġi it-timbrat homofobiku. Ħajdek dan l-affarijiet esperjenzajtu mina stess. Ikun hemm artiklu, tikkumenta, eżempju, isma' guys, hawn dan ħaġa, minflok imorru all the way. Nistgħu nimxu pass ħalli anke inti sistema ekoloġika tal-bnied tal-komunità tidra bil-mod il-mod, mhux paċum pum. Issa xin tajt ngħid jiena biex ma ċertu ħaġa, inti omofobiku għal-ġieħna. Żgur, għas tista' tkun. Eżatt. Issa għandek ħaġa fuq l-NGOs. La jinkonsultaw magħna, jaqbdu jafġu huma. Jekk jgħidu qed jimxu fuq bażi xjentifika, laqas biss ixandru ir-riċerki, l-istudji and so forth. Jiġifieri hekk le. U ħaġa oħra, jekk aħna kontra t-timbri, labeling, għalfejn nużaw l-istess ħaġa fuq ħadd ieħor. Issa, jien għandi ħbieb li huma gay friendly, dejjem sib support minn naħa tagħhom, u il-komunità gay sabet support minn naħa tal-poplu fuq il-referendums and so forth. Allora, huma ma' żmien dan in-nies il-ħbieb, is-supporters, isiru ġenituri. Mela, jekk din l-aġenda li għandhom l-NGOs minn l-approvazzjoni tagħna, alright, jitmexxew isiru, naf nies li huma ħbieb tiegħi jgħidu isma' Bill, mhux qed jimxu tajjeb dawn tal-NGOs. Dan intom qed tagħmluha le, għax ikun hemm backfire fuqna bħala individwi. Mhux hekk. Le, folder inti taqbel mal-punt li speċi daw ħabba li ovvjament hemm element estremista fihom. Qed ovvjament idru koroħ intom bħala komunità, speċjalment aħna ħadet ftit żmien biex il-komunità ġiet aċċettata għax peress Malta kienet pajjiż tista' tgħid ultra kattoliku. Ovvjament kien hemm ċertu clashes, fimt ideat. Imma mbagħad taxxiex eżempju l-poplu aċċetta. Jien niftakar klabb fl-Imtarfa, kienu jagħmlu drag shows. Fuq televisions kienu jaraw raġel liebes tammara, jiġifieri dejjem kien hemm dak l-element, ma kienx hemm dak il-ċertu mibeda lejn gays, forsi mhux daqshekk għolja, mhux daqshekk baxxa x'in kien fin-nofs. Ma llum il-ġurnata qegħdin fl-ugwaljanza għandna drittijiet ċivili. M'għandniex għalfejn morru ortre, m'għandniex għalfejn ċaħdu dritt ta' ħadd ieħor biex aħna mmorru ortre minn dak. Le, mhux hekk. Issa, ftit ilu, u ovvjament qed nimmaġina inti li ukoll kifet li ma taqbilx li persuna
Għax għandi ideat forsi kompletament differenti minn tagħkom kif is-soċjetà tixtieq. So jista' jkun ma taqbilx magħha, ma naqbel ma' kulħadd f'kollox, però daw kważi mhux kważi, qegħdin iħeġġu l-ispeċi jibdew jgħaddu iktar liġijiet biex daw jiġu arrestati dawn in-nies. Ma taħsebx li qed nimxu l-istess kważi mentalità tal-ISIS di. Għax daw jgħidulek ma temmilx fl-Alla tagħna. Ovvjament inti nħaġru u noqtluk għax huma kjemnu, u llum li tant niftaħru li għandna suppost libertà, qed nappellaw biex in-nies jiġu arrestati. Ma assolutament xejn. Inti għandek libertà li tħallik titkellem liberu semmi tħassib tiegħek kollox. Ovvjament, mhux qed ngħidlek il-vjolenza jew ċertu. Le, li tħeġġeġ vjolenza xi ħadd biex toqtol il xi ħadd dik ovvjament. Le. Immod kif ġiet hijacked il-libertà jew ċertu aġendi minn l-NGOs jew nies minn wara kwinti, dik hija politika, dik hija aġenda. Għax jekk verament hemm il-libertà tal-espressjoni qegħdin soċjetà demokratika, naħlu kulħadd jitkellem. Ovvjament mhux mibeda mhux vjolenza. Imma li twassal l-opinjoni tiegħek, merħba bihom. Għax kważi wasanna fi stat illum li kważi hekk titkellem. Fil-fatt naraw sentenzi tal-qrati, jiena forsi kont għaddej fit-triq u tajt xabar xi ħadd. Jew jien naf tajjart il xi ħadd għax kont fis-sakra hekk. Ma teħel prattikament xejn. Suspended sentence, pero jekk forsi għadda xi ħadd mitriq li m'għandux ikun ta' hemm eżempju għaddejtlu xi kumment dispreċċattiv għax hu gej jew għax għandu xi kulur ieħor jew di. Naraw kif ħanamlu nitfgħu il-ħabs il-ġurnalisti tista' tgħid liberali kollha jqumu daqs li kieku ġrat l-aħħar tad-dinja. Tajjeb ngħidu wkoll is-sena l-oħra kellna tista' tgħid fuq 300 ruħ tresqu l-qorti fuq hate speech, ma taħsibx li l-priority set naqelbuhom ta' taħt fuq għaxina li hija l-issawwat il xi ħadd li at the end jista' jkun gej, jista' jkun persuna ta' ġilda sewda. Dak iwa ovvjament huwa kondannabbli u għandu jeħel u l-prijorità tal-pulizija jien nemmen li għandha tkun hemmhekk. Mhux għax xi ħadd ġieli kellna każijiet wara forsi crime serju għax joffendu l dak il-persuna li għamlet il-crime jitresqu l-qorti huma. Sfortunatament iva hemm ħafna double standards. Ġustizzja għaw Malta ħanajdu jekk għax ngħixu hija selettiva. Ma hemmx bilanċ, onestament. Ma hemmx. Għalhekk inti suspetta hemm ċertu aġenda li sfortunatament il-komunità tiegħi ġiet hijacked minnha għax mhix konsistenti. Mhix konsistenti għal xejn. U m'hemmx jisu sens komun. Le, ovvjament l-affarijiet. Isom bil-fors pa ma tngħidu imexxu huma, mhux aħna huma. Issa hemm ftit ġimgħat ilu il-membru parlamentari Ġuli Zara tal-Partit Nazzjonalista tkellmet qalet fisem il-ġenituri u l-menti li kellha mill-konstituenti tagħha fl-aħħar mill-aħħar di għandha dritt di membru parlamentari u ġiet eletta mill-poplu dwar attività li kienet ħassira għal tfal importanti ngħidu bej 4 u 8 snin. Li tibda tillejbilja il-sessualità tal-persuni. Biex ovvjament daw jibdew jaċċettaw minn eta daqshekk żgħira li hawn genders differenti, drag queens u dal-affarijiet kollha. Inti qabel kollox taqbel li di kellha dritt titkellem għax di ġiet malli tkellmet qabżu fuqha daw l-NGOs mill-ewwel it-tembrawa l-istess omofobika u li ma taċċettax l-affarijiet differenti u saħansitra kien hemm xi membri mill-partit tagħha stess li kważi kkundannaw għadi għax tkellmet. Inti temmen li kellha dritt titkellem di ħanibdew. Kellha dritt, kienet eletta mill-poplu. Issa kemm kbir is-segment tagħha xorta kellha dritt. Kienet tkellmet fisem il-ġenituri wkoll, ġifieri kellha iktar dritt ukoll. Apparti minn hekk, again, it's a concern, why not? U ħaġa oħra, jekk tmiss ċertu ġeneru, jien nemmen li hemm żewġ ġeneri, raġel u mara. Saqsi kwalunkwe bioloġiku espert fih dan is-suġġett. Anka l-ħaġa li sempliċement ma li fetħet ħalqa, ma laqas biss analizzawha. Ija, qed ngħidlek hemm ċertu aġenda minn taħt li sfortunatament it's happening.
Issa, ovvjament, inti bħala persuna, bħala Billy, taqbel li tfal 4 snin ikunu esposti għal l-affarijiet jew ħalluhom jgħixu l-innoċenza li tanti sabiħa ħalli tfal fl-aħħar mill-aħħar. ħalli tfal. Min japproċċa għal suġġett ta' sess jew sesswalità, li dik taqa' taħt grooming. U kull min jipprova sija jkunx NGO jew membru parlamentari jew teacher jew kollox. I'm sorry, but who passi kontri ħansi? Taħseb ukoll għax ovvjament da jidher li dil-aġenda kif qed tajjeb inti dieħla fl-iskejja speċjalment tal-gvern ovvjament għax il-gvern jista' jimponi sa ċertu punt. Anka wkoll apparti di ta' minn forsa 8 ukoll qed jiddiskutu bej 8 u 10 jgħalmuhom iktar affarijiet u hekk. Il-line tipo fejħa jaqata. Da fl-aħħar mill-aħħar mhux affarijiet li għandhom jgħalmuhom il-ġenituri. Nemmen jiena s-sesswalità. Ekku hemm ċertu għata. Jiena il-ħadd l-iskola letteralment ħadd m'allimna xejn fuq is-sess. Laħriġna speċi nirrejpjaw lin-nies. Laħriġna ngħiru l-ħadd ieħor l-unika edukazzjoni li kellna li għandna nirrispettaw il-kulħadd. U jien l-iskola wkoll kien hemm nies li kienu omosessuali, kont induna li hekk ħajkunu, però ħafna drabi ma kienx ikun hemm l-ebda problemi. Dement il-persuna turi rispett ukoll min naħa tagħha. Ma tafx li jekk għandu jkun fl-aħħar mill-aħħar. Hekk għandu jkun. Infatti għalhekk qed ngħid li hemm aġenda fis-skater gvern iġġenituri m'għandhom sej fiha. Jekk tħares l-iskejjer privati anke mhux kattoliċi barra minn Malta li jridu ġenituri dak immexxu l-iskola. F'tal gvern jagħmlu l-oppost. U hemmhekk verament qed tagħmlu żbar kbir. Għax again it-tfal ħallihom tfal. Ekku. Issa bħala persuna gay int ukoll taqbel mal-gay parade. Fis-sens biex ngħidu kollox da normalment isir il-Belt Valletta. Issa nafu li bil-liġi Maltija suppost eżempju bil-bikini jew kważi bil-warrani barra. Indiċenza pubblika. Għandek toqgħod fejn il-baħar. U li malli taqbes xi 100 metru jew xi ħaġa insommek. Minn mal-baħar jiġu jituk ċitazzjoni u ġieli għamlu anke kien nsuq bżaqq barra ġol karozza. Però donnu meta jsir il-gay parade jintesa kollox u jkun hemm ovvjament ifimni, issa min jgħidlu jisu parti, però ovvjament ikunu provokanti ħafna, speċjalment jien li hemm itfax li jkun hemm il-kbar. Tista' tgħid ma tagħtik xejn, però dil-Belt Valletta hija pubblika. Taħseb li da fl-istess ħin hija daqsxejn ukoll iwaqqa' il-livell tal-komunità gej għax jien fl-aħħar mill-aħħar għandi ħbieb bħal m'għandu kulħadd li dawn l-affarijiet jiddiskustawhom. U bl-ebda mod ma jiġu assoċjati magħhom daw iridu biss jgħixu l-ħajja tagħhom bil-kwiet kif dejjem jienet li għandhom kull dritt, voldri jiena minn joqgħod jipprova jagħmilhom il-ħajjithom infern jew hekk. Ma naqbilx, fl-aħħar mill-aħħar nies bħalna. X'inhi l-opinjoni tiegħek dwar il-gay parade? Ara, il-mod kif evolvit il-gay parade hija totalment differenti minn qabel. I mean, kif qed isir illum ma naqbilx magħha. Għax it's karnivalata. I mean, isna aħna l-gejs, jew ċertu ġenerazzjoni tal-gejs, insommi fejn ġejna, għal xiex ġilidna, għal xiex ftaħtna ħalqna, għal xiex batejna. Miex, immaġina jisu għandek inna fi kommemorazzjoni tal-soldati, xieġifiri ta' Sovjet, mant il-veterani u dat tipu, u għana għad disrispettanti, ta' finti. Iktar naqber għandha tkun bħal kommemorazzjoni ċivili fejn jiftakru minn xiex għaddejna, minn xiex batejna and so forth. Anka jekk hemm bżonn forsi jagħmlu xi award, ħalli inti tħeġġeġ tkun persuna gay individu aħjar, fimt? Ma il-liġi għandha tkun għal kulħadd. I mean, intelligenza pubblika tkun fejn tkun, kwalunkwe ħin, f'kwalunkwe moment, kwalunkwe grupp jew komunità għandha tirrispettaħħa. Imma bqija iva naħseb qed twaqqa naqra il-komunità naqa' fil-baxx. Għax donnu anka, ovvjament ħajkun naħseb is-sena d-dieħla jew dis-sena ġej gay parade internazzjonali jew x'ħajamlu ġej mijiet teluf. Kważi qed nirreklamaw Malta bħala gay island. Temmen li fis-sess qisu donnu gay qed naraw biss is-sesswalità fiha. Xejn iktar. Għax gay huwa bniedem normali. Bħala sesswalità u segregazzjoni.
eżempju, ħanuħu eżempju il-bandiera gay. L-Straits għandhom bandiera, Ma naħsibx, ma nafx. l-Straits għandhom parade. Le, jekk verament irridu l-ugwaljanza, anka l-gay bars, eżempju, qabel gay bars kontra l-Straits fihom kienu jiġu jaraw drag shows u dat tip. Ma għadhom Ollhom kważi għasadhom jersqu le, ma ġejson Le. toħossuhom komdi. Ma ċertu tip ta' nies Eżatt. mill-komunità, mhux Eżatt. mill-komunità gay as such. Eżatt. Jiġifieri hemm ċertu elementi li huma invalidi relevanti. Jekk verament qed nimxu għall-ugwaljanza. Eżempju, ftit ilu kemm dik tal-stickers. Fil-fatt, I mean, skużi, m'għandix annimali, Rajt li gays are moħħi, welcome. Le, I'm sorry, ma wis irrelevanti. U kiekum għal-NGOs jikonsultaw maħna, kienu jifranka ħafna battibekki, backlash, li eventualment qed jiġu fuqna. Għax aħna għedin fit-toroq ma' nies li nafu mal-komplement tal-komunità soċjali ċivili l-oħrajn. fil-fatt di tal-sticker għadna niftakara ċara jiena li ma li qrajt onestament konħseb li xi ċajta. Iwa. U bad li kienet vera u il-verità ħad gost li kien hemm numru ta' nies li huma gay speċi isma' allura aħna maħniex qtates jew annimali. L-ispeċi trid tabella biex tidħol ġo post. U għan tajjeb li nfakru li huwa illegali li intom ma tdaħħalx gay x'imkien. Wadri, aski kod trid ma tista' ma la sticker m'hemmx bżonn. Sticker hija ġast kummedja fil-fema tiegħi biex tiġbedek tal-attenzjoni. Da, foldri da kif qed tajjeb inti u naħseb anke ovvjament xi ħbib li għandek u hekk. Kważi qed terridikola il-persuna gej għax ismara jiena qed nista' nidħol ġobar. Fiżin ġobar. Dejjem stajtu titħlu. Ovvjament issa jkun hemm postijiet li forsi jkun hemm iktar gays minn oħrajn li ma fiex xejn. Eżatt, jew kara forsi ħażin. ħanajdu kif inhi aħna para gays we go a bit naqra zuberanti. Eżempju, naf min ma daħluħx inserta gay ma libes too fancy. Mar kontra il-Code of Ethics Tal-post. Tal-post, eżempju l-bis u tati. Ma tistax tilab ċertu karta ta' omofobija. Għax inti, kull nidem għandu l-intelligenza, toffendilu l-intelligenza. Ekk aħna nidru korroħ. U dik tiqaf, kun realistiku anka fl-argumenti tijak. U dik sfortunatament ukoll qed naqbżu dik il-linja. Le, fil-fatt qed tfakkarni f'xi ħaġa issa meta kont għadni eżar jiena illum nista' nsemmi għax m'għadux hemmhekk kien hemm id-disco Axis. U da jekk ma kontx tilbes polit, kien għaxtak il-barra. Dak iż-żmien ma u volti li qasnaf kemm il-darba jien ma nexxilix nidħol, volti li xtaqajt il-bokħaġ. Ma eżempju jien, Inti, u maċċu għad najtax maħalejtunix ġewwa għaxina gay. illum qed tintuża dik il-karta, donnu jizni għax ma tħallx għax gay, mhux għax il-bist. And with self-entitlement at the wrong time, at the wrong places. U dik qed titlef l-integrità tal-komunità u anka dik ċertu support mill-poplu, dik rridu noqogħdu attenti għaliha. Għax again, il-poplu Malti sibniħ ta' spiss wara il-komunità gay. F'kwalunka referendum, f'kwalunka mozzjoni parlamentari, jiġifieri ma tantx nistgħu nduha for granted jew nużaw ċertu logħba għax dik il-logħba ħadd teżawrixxi ruha. Le, ekku, u fil-fatt jien ukoll biex ngħid kollox kont sorpriż kemm relattivament fi ftit żmien considering inbidlu ħafna affarijiet u donnu għal maġġoranza tan-nies kważi jisu ma nbidej xejn. Tipo saru jaċċettaw il-verità ħafna, nista' tgħidlu wieħed l-emmu ma taf kollox. Ħassib inti xi ħadd li ovvjament ikun estrem fil-view tiegħu li huwa ħażin imma ma nistgħux naħseb nibqgħu nħammġu s-soċjetà kollha għax persuna waħda tagħmel ħażin. Issa naqbżu daqsxejn topic żgħir ieħor. Temmen li f'pajjiżna u verament il-libertà tal-espressjoni llum il-ġurnata. Għax donnu jiena ħanitkellem fuqi. Kienu ħossni komdu ħafna iktar 20 sena ilu nitkellem letteralment fuq kollox u bla lebda biża li ħat offendi xi ħadd jew li ħadd ispiċċa l-ħabs. Jew tiġi mħarrek jew li qed tinċita saħansitra vjolenza. Għax tkun qed nofsa kelma li forsi użajt forsi l-Malti iktar. Kolorit li forsi ma dikx. Ma taħsibx li dawn l-affarijiet, però kif edna qabel ukoll qed ikomplu jitfgħu. Naqsu l-libertà tal-espressjoni ovvjament. U
Fil-verità, flok il-komunitajiet differenti tal-pajjiż qed nlaqqawhom iktar flimkien. Qed nwarbuhom. Għax fil-verità jien naf nies ukoll li jgħidu l-isma' jekk nara għall-argument barrani kważi mbaxxi rasi l-isfel. Għax hekk ngħidlu bonġu jifhimni xi ħaġa oħra da. Dawn l-affarijiet diġà ġraw barra minn pajjiżi li jgħidu li huma ħafna liberali. Illum tu bifer donnu qed imorru pass lura x'indunaw il-ħmerijiet li jagħmlu imma donnu Malta rridu nagħmlu l-ħmerijiet xorta aħna biex imbagħad ngħidu. Iwa. Flok nitalmu. Iwa, ħafna bħal Ġermanja Sweden infatti tiġà talmu għal-lezzjoni għammettuha. Imma anyway, back to the question. Bażikament li qed jiġri huwa dak. Anka f'ċertu ġurnalisti qed ikunu selettivi minn dak l-għażliet ta' opinjonijiet. Anka l-forums tara comment section ta' ċertu ġurnal ewlieni Malti jalqu lek il-comment section. Jekk ikunu ċertu topics jalqu. Dan ħadd ma jista' jiddiskuti. Anka ċertu eżempju Facebook, għandek ċertu moderation. Eża xejn tuża ċertu kelma. Block. Le, I'm sorry. Morna pass qudiem tnejn lura. L-implementazzjoni tal-libertà tal-espressjoni. Anzi, qed tiċċekknuha u qed neliminawha. Again, għalhekk jiena ma naqbix ma' dawn tip ta' NGOs, għax il-fatt li naqas qed jinkludu lilna, ma tistax taqbad u taqdef tipo waħdek. Ara xemmen barra, mhux kull pajjiż huwa l-istess. Le, mhux hekk. Għax donnu jisna ġejn erba' minn nies biss li kważi jiddeċidu kollox għal ħadd. Bħal aħna ngħidu għall-politiċi li jagħmlu hekk. Il-politiċi għalmenu ġew imtellajn mill-poplu, daw ma ġew imtellajn mill-ħadd u qed jimplementaw. L-NGO se jagħmlu bidla radikali ħafna mingħajr ma ġew eletti. Diwar. Ħafna għar. Ħafna għar. Mela, inti bħala Billy, kemm il-ġeneru temmen li jaw fil-verità, għax illum hekk mhux se jiżballet jgħidu li jaw fuq 300, jiena qed nara affarijiet voldi li nġibajna jew wara widnejja min jgħidlek qed iħossni siġra, min jgħidlek qed iħossni siġġu. U min jiżżewweġ. U min jiżżewweġ bozza, u min jiżżewweġ il-bankina. U daw il-medja qed iġibhom kważi normali. Voldi ma taħsibx li inti meta qed jitfgħu daw kollha l-ġeneri kollha flimkien. Daqs li kieku mal-komunità gej u da li naħseb jiena għalik huwa insult li jiena qablek ma' bankina jew li ma taħsibx li daqsxejn qed nitilfu. Jien niftakar fl-antik min kien gej jew kien disabbli jew mentalment instabbli. Issa bir-reverse psychology jisom reġgħu tefawna f'dak il-kategorija back to square one. Jien bħala ġeneru nemmen raġel u mara. Tista' saqsi kwalunkwe biological expert whatsoever, illi anke jekk tagħmel ċertu alterations, inxorta tiġi identifikat skont id-DNA testing u whatsoever. Inti għandu eżempju jiena. Okay? Jekk nagħmel jiena naf xi room ma ma qed jagħmlu jiena nidentifika bħala bniedem. Jgħidulek Nista' ngħidlek li jiena xita, imma dik hija l-alter ego tiegħi, il-fantaxjenza tiegħi. Li qed tikseb jew qed tipprova taqsam jew tirkeb ir-realtà propja. Imma le, I'm sorry, we're going backwards. Mort irreversibli kważi. Le. Mela, fis-snin reċenti wkoll qed naraw ukoll l-issue tal-gender fuq l-isports. Nafu da jgħidu xi jgħidu hija tipprovaħi xjenza li bniedem li twilet raġel li għandek it-testosteron u b'saħħtu fiżikament iktar minn mara. Issa jien mhux qed ngħid ħammur niġġieled ma' boxer mara professjonali u ħanerbħilha xi raġel, però jekk titfa' boxer professjonali li twilet raġel ma' boxer professjonali li twildet mara, iċ-ċansijiet da li jista' hemm ċans li joqtolha. Dik il-verità is-saħħa hija differenti. Xi erba' bravi tal-Unjoni Ewropea ħarġu bil-blida brillanti li inti għax tibdel prattikament l-ID card tiegħek tkun qed tibdel jiena nista' mmur għada u flok nibqa' nniżżel raġel niġi mara. U minn għada stess nibda nikkompeti, ovvjament mhux ħa nikkompeti fit-tlielaq jiena x'għandi naqab iżejjed u żmien issa, però
jekk inkun professjonali atleta nista' nibda nikkompeti fil-kategoriji tan-nisa. Dan malli beda jiġri, ir-rekords kollha tan-nisa ta' kull żmien inkisru ovvjament minn daw il-persuni li bidlu l-ID cards tagħhom. U li at the end of the day u marġil bioloġiċi. Biologically dawn huma rġiel. Jiġifieri bażikament qed jieħdu mant in-nisa. Issa, jidher li wkoll ċertu pajjiżi irrakonoxxew li dak inżball u hemm xi stati anke l-Amerika u hekk qed jirriversjaw għal-osma għalhom ma jistax ikun da ovvjament huwa mhix fer fuq in-nisa fl-aħħar mill-aħħar. X'inhi l-idea tiegħek? L-ispeċi għandna naf nagħmlu kategoriji oħra li għal daw it-tip ta' persuni jew li ħanibqgħu hekk u prattikament l-irġiel bioloġiki ħajerġgħu jieħdu over prattikament kull kategorija oħra ta' sport. Ekku, jien naqbel li iva hemm bżonn ċertu kategoriji. Anka naf, kien ħafna rapporti mxandri madwar il-pajjiżi fejn jiena naf raġel bid-SS tiegħu daħal fit-tolib tan-nisa supraħħom, m'għandux isir. Again, hemm ċertu reverse psychology li fejn qabel kienu jgħidu li rġiet jieħdu ħafna mant in-nisa, jiġtħu ħafna mant in-nisa u dat-tip. Hemmhekk ġejna. Again, tista' tagħmel alterazzjonijiet kemm trid kemm jogħġbok. Imma DNA wise xorta raġel. M'għandekx għalfejn tidħol fil-kategorija tan-nisa. Relevanti moħħok jew ġismek xi jħoss. So iva, għandha bżonn jagħmlu kategorija. U fil-fatt ukoll kien hemm każ ftit ilu speċi għax ġabu li dak kien l-ewwel raġel li weled baby, imma fil-verità dat wieled ġenetikament mara. Għaxa l-intern tiegħu ovvjament baqa' ta' mara, għalhekk kellu l-baby, sa fuq l-ID card hemm li huwa raġel, imma fil-verità mhux jisa qed titmellaħ bin-natura. Iva, sfortunatament il-bniedem għandu jrid jilagħba ta' Alla, mhix Kattoliku, insomma quite atheist sa ċertu punt jew agnostic, għajli li trid. Imma jrid jieħu over in-natura u kif inhi. Iva, sfortunatament minn il-gwerra il-met scientists għadhom hemm barra. Għadhom hemm barra. Sfortunatament qed nibilgħu dil-lexka, ħanajdilha hekk, li biex huma jmorru tajjeb ikunu jistgħu jagħmlu ċertu esperimentazzjonijiet u taħtib qed jużaw ċertu drittijiet tagħna. I'm sorry. Issa, nistgħu naraw mar-reġija għandna video żgħir qasir ukoll fuq din l-ixju li qed nitkellmu. Define woman. Go, please. One of you. A person who their internal idea of what they are is a woman. Terrible definition. Coming from a lesbian, that destroys the very concept of our sexual orientation. Just saying that it's an idea. Why? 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 Because you can't be connected and sexually attracted to somebody's brain. I guess my main issue with trans women being seen as women and not being seen as trans women is they're changing the definition of women and expecting everybody to go along with that. And that affects me, yes they are, and that affects me directly. You say trans women are women are trans women. It's a very different experience. Trans women are women. We're just going to agree to disagree with that. Mela dawk il-videos li għadna kemm rajna, kif qed inti qabel ukoll daw jisom don qed jikkonfermaw li anke bejn il-komunità stess hemm nies li qed jgħidu isma' qed naqgħu fir-redikolu. U infatti anke mod kif is-seduta tal-ispiċ u tal-laqgħa saret mod organiku. L-NGOs mhumiex jagħmluhom dawn l-affarijiet. Alright, jiġifieri why not? Għalhekk qed nissuspetta jew qed ikun ċert li hemm ċertu aġenda. Għax kieku onestament jekk verament importak mill-komunità gay bħali għamel laqgħat magħna. Lew, jien nemmen li fejn m'hemmx diskussjoni u hemm iċ-ċensura f'kollox. Sinjal li hemm xi ħaġa ħażina. Eżatt, infatti dik dejjem foldri jiena hawnhekk semmejt iċ-ċensura, ix-xjenza ma tagħmilx ċensura. Jiġifieri jekk verament hemm il-riċerka xjentifika, riżultati xjentifika li jibbekjaw x'qegħdin jagħmlu l-NGOs ippubblikawhom. Jien fil-fatt hawnhekk apparti dal-istazzjon anke jien fuq il-programm tiegħi hemm dejjem sħaqtu hekk ħanibqa' nagħmel li aħna nistiednu il-kulħadd. Foldri llum stedinna lilek li għandek ċertu ideat u bil-qalb kollha ħanistiednu wkoll il-komunità li tarrepreżenta dal-NGOs. Sfortunatament ħafna minnhom ma jiġux għax ovvjament hekk ikunu challenge b'ċertu
domandi donnu ma nafx għala donnu jibbekjaw barra, mhux qed ngħid għal dawn l-NGOs biss anke ċertu ministri li donnu għandhom ħafna x'jaħbu jekk ma jkollokx ma jtukx id-domandi u ma xi tagħmel ma jiġux. Aħna però l-bib dejjem miftuħ għad-diskussjoni u nemmen li jekk għandu jkun. Biex nżidu wkoll fuq domanda preċedenti. Sweden, naħseb naqblu wieħed mill-iktar pajjiż liberali li hawn fid-dinja. Għadu sal-lum u dejjem hekk kien donnu kien 30 sena avvanzat iktar minnek mhux iktar. Daw kienu madwar 30 sena ilu daħlu l-operations f'nies ta' eta relattivament żgħira li tista' taqta' l-parti sesswali tiegħek biex tibdel inti l-identità tiegħek. Ftit ġimgħat ilu daw biss. Għalmenu kienu irġiel biżżejjed qalu isma' minn riċerka li għandna donnu qed noħolqu iktar problemi milli ġid f'daw it-tip ta' nies. U sfortunatament mhix reversibbli ħafna drabi, voldi jisak xaġa tista' tagħmilha darba u qalu la inti ta' eta daqshekk żgħira, sta nitkellmu 16-year-olds 18, mhux 4 snin kif hawn min qed jipprova jagħmelha u diġà jibda jdaħħal il-flieles ġo moħħi tfal. X'taħseb li speċi aħna ħammorru tri all the way nagħmlu l-ħażin li jagħmlu pajjiżi oħra mbagħad ngħidu isma' minna żball, jew forsi xi darba il-gvern u sa ċertu punt anke l-oppożizzjoni jgħidu isma' jgħidu illum hawn ir-riċerka l-ġdida li qed turi isma' nagħmlu iktar ħsara. Għax aħna tajjeb ngħidu li speċi daw l-NGO se tipinġu l-affarijiet biżbieħ. Speċi isma' inti qed toħossok hekk, mela le, tajjeb, ma ġra xejn. Imma la aħna qed ngħidu it-treatment li għaddu minnu dan nies ta' mediċina. U taħt is-sikkina. U taħt apparti taħt is-sikkina. U il-mediċina tagħmel ħafna ħsara fuq organi tal-ġisem oħra li huma vitali u sfortunatament hemm minnhom jitilfu ħajjithom t'età relattivament żgħira. Għadri ma taħsibx li għandna nkunu fair ma daw in-nies fl-aħħar mill-aħħar li donnu isek għandek tifel. Jgħidlek isma' jien irid immur nieħu droga. Tgħidlu iva morħu. U mbagħad wara ftit toqgħod tibkieha speċi jew alla ħares aġralu xi ħaġa jew saħansitra tilef ħajtu. Ma taħsibx li daw għandek ikollok at least ma nafx 18-year-old at least sa biex jara verament xirid f'ħajtu. Iva, nemmen li l-età tilab l-wol ħafna għaw importanti. U infatti dik il-ħaġa li tisma' li tifel ta' 3 snin daħħal idea f'ras li huwa tifla u ġenituri tagħhu li ried. Ftit wara kien hemm każijiet fejn qal dal-pazjent li jiddispjaċih ta' dak li għamel, imma ovvjament ma jistax iġib lura dak li tilef. Mhux hekk, le, dik. Le, hemm ċertu dik li jgħidu la trend. Alright li bniedem il-ġat u aktar suscettibli nista' ngħidha li għal dik in-nassa li jagħmluha mingħajr ma jgħadu l-ebda tip ta' ħsieb jew konsegwenzi għal jew riperkussjoni għal iktar quddiem. Ukoll iva l-NGOs mela ħarġet din l-update din riċerka ġdida miflok qed joħorġu hemmhekk biex jissalvaw jew jevalwawha għadhom fuq is-sistema l-antika. Sfortunatament Malta timxi. Is-sistemi l-antiki għadhom għaddejjin. Napplikaw. Iva. Anka eżempju jiena naqbel mal-ħaxixa. Però eżempju hemm ċertu postijiet insejt fejn li ħarġet riċerka ġdida u qed jirtiraw ċertu affarijiet. Allora dik ma nismawx dwarha. Le, titfakkorx fuq il-platt dak il-ħin. Ma tistax tista' issir iktar ħsara. Sorry. Jew ma tajtx kollox lill-pazjent. Jien eżempju mhux ħammur nagħmel jiena naf xi operazzjoni ta' saqajja. It-tabib dak kien jgħid li le kollox orrajt tiġi normali bsi. Biex imbagħad wara rrid nintefa' fuq il-pilloli. Mhux ħaniġi laqas biss qrib l-80%. Ma nistax nagħmel ċertu xogħol, ma nistax nagħmel ċertu attività. Allura ma stajtx tgħidli qabel. Kellek għalfejn titfaj taħt is-sikkina. Forse xi huwa d-delizzju tiegħek. U l-flus. U l-flus. Le, I'm sorry, għajdli kollox mill-ewwel. Nixtieq ukoll nżid xi ħaġa biċċa fuq di. Taħseb li llum il-ġurnata
tant kemm donnu sar kollox flus. Vodri kollox pratikament rajna waqt żmien il-Covid, kemm saru mhux miljuni ta' biljuni minn ċertu kumpaniji li vventaw suppost vaccine għal Covid. U l-istess donnu anka fejn jidħlu daw l-affarijiet, fejn tibdil ta' gender, u min għax irid ikabbar xuftej, u min għax saħan sitra għaw każijiet li jiena għali huma tal-biżaw kieku jiena onestament noħdilhom il-liċenzja t-tobba. Għaw nies li dan idaħħala ġo moħħu li aħjar eżempju m'għandux idejh u jmur biex jaqtawlu idu u t-tabib jaqtaħjielu. Voldri f'dak l-estrem wasalna fil-ċertu nies, sfortunatament għax qed ikunu brainwash mis-sistema li qed naraw kontinwament kuljum il-ħin kollu, ma jbeżżakx ukoll li anka fuq l-aġenda tagħkom bħala persuni gays ukoll hawn min qed jabbuża minnkom. Speċjalment dawk li jkunu teta żgħira, x'in teta żgħira dejjem iktar faċli l-assaqsi timxi jisu donnu marrieħ bħal kollox u qegħdin isiru ħafna flus minn fuqhom u fil-verità hija traġedja x'minn verament huwa gay u forsi suppost qed ngħinuh b'mod onest biex forsi jekk ikollu xi problemi mal-ġenituri jew affarijiet oħra ngħinuh biex joħroġ minnha. Qegħdin intuħ triq faċli biex jagħmlu ċertu affarijiet u ovvjament il-ftit qed ikomplu jsiru sinjuri u il-veneta dik il-persuna ċ-ċansijiet hija li ħajkoll iktar dejn għax ġili jiddejnu biex jagħmlu ċertu operations u minn daw l-affarijiet vodri beżżak li d-dinja saret flus biss letteralment f'kollox. Iwa, jien dejjem memment titfax kulħadd f'keffa waħda. Għandek ċertu każiet iżolati jiġifieri jkunu rari. Jippreferu kif taqbad tajt jitfgħu kulħadd f'dik il-keffa fuq dik il-persuna fuq dak il-każ wieħed għall-vantaġġ tagħhom għax hija aġenda tagħhom. Imma mbagħad ma jiġri jekk ikun hemm xi feedback minn kulħadd li dal-feedback ma joċċal wuddejhom, jeskluduhom, jaħbuhom, jħassruhom, jew jittimbrawhom bħala irrelevanti. Issa hemm ċertu każijiet ukoll fejn il-kosmetika għal da żmien kollu kienet provata li tkun ta' periklu għas-saħħitna u dat tip u hekk, u xorta jsiru. Anzi, pjuttost jgħidu isma' nużaw ċertu kliem ieħor ħalli nagħtu dik il-kimika u tiġi approvata. Ma' serita, I'm sorry. Anka ġili morru fuq il-ħajja ta' kuljum. Dal-ħar kemm darba smajna fuq oġġetti, prodotti irtirati Kważi kuljum. Da ma jagħmlux quality control qabel ma jispiċċaw fuq l-iskafef madwar il-dinja u f'Malta wkoll. Ara l-konsum, immaġina jiena konsumajt dak il-prodott. B'mod regolari. Forsi llum inħossni all-right ġem oħra wkoll. Imma on the long run kapaċi għamlet li ħsara interna. Mhux ħaninduna, is-sentom mhux dak il-ħin, anka fuq tal-Covid u l-lockdowns, illum il-ġurnata ħafna midu bil-vaċċin. Anka jekk tissegwi il-rati internazzjonali fuq xi xaddej fuq il-Covid, il-lockdowns li kienu marru kontra drittijiet umani u kollox u hekk. Kollox qed jintrabaħ fil-verità, anke mitkeċċa mix-xogħlijiet qed jieħdu lura l-pagi bl-arretrati. Issa qed jammettu l-kondizzjonijiet fejn min ħal-vaċċin kien paralyzed l-ewwel qalulu iva ta' jista' jkun. Mill-lejla nhar tinbidel il-verżjoni le mhux mill-vaċċin. Issa li qed jaqbdu dik ir-rota tal-azzjoni legali u rati u hekk qed joħorġu l-veritajiet. Allura ma nistax noqogħdu naqra aktar konxi ta' x'inhu għaddej, inħadmu naqra rasna naqra sens komun u dat tip. Ara kemm tista' tiġi evitata ċertu każwalitajiet. Sempliċement għax bniedem jilbes ingravata nemnuh. Le. Le, ekku, u tajb ukoll ngħidu ġieli semmejni kemm f'dal-programm u anke qabel li dan il-purchasing li sar tal-vaċċini ġol Ewropa għadu sigriet. U l-Ewropa li tant tajja li l-Malta bil-korruzzjoni u l-ħmieġ l-ikbar tendel qatt ħarġu probabbilment kemm ilha teżisti l-Unjoni Ewropea baqa' sigriet nasallum. Laħat jaf x'fih, laħat jaf jista' xifittxu lill-kumpanija, anzi kienu firmaw xi gvernijiet li l-kumpanija mhix liable fodri kważi jkollok tfittex il-gvern, però again ħajħallas it-taxpayer. Ekku. Mhux il-kumpanija.
Voldri, kważi anka fuq saħħitna qed nilagħbu llum il-ġurnata magħha u kif semmejt tajjeb inti hawn prodotti tal-ikel li jiġu konsumati eżempju kien hemm is-sena l-oħra anke ġilati. Ġilata hawn min jieħu wieħed kuljum tnejn tlieta Voldri bla limit. Li daw għandhom kimiċi li kkawżaw il-kanser ta' aħna kanser qed ngħidlu ta' mhux xi ħaġa Voldri qabdek rieħ jew qabdu kemm sanek u kemm għaddew jumejn tnejn u għaddilek. U donnu l-iktar inħara. ma jiġri xejn kważi, assolutament. Accountability xejn laqgħu li kumpanija u l-individwu għamme balla flus. Jekk toħroġ xi kawża kontrih u tinqata' kontrih, il-penali tkun ċuċata. Żgur xara kemm ikun daħħal iktar flus. Diki. Infatti l-iktar inħara li ma nisimgħux is-sewġ teqniepen, alright? Din qampjena tkun qed il-verità tipprovdina kull tip ta' verità. Biex ngħidlek għall-conspiracy theorists. U le, ovvjament. Meta qampjena tipprovdilek ir-riċerka, ir-rapportaġġi u dat tip u xorta ngħid isma' nisma' din qampjena. Għalfejn, għax il-verità hija aktar inkredibbli mill-gideb. Isna għad nibela ħrejjef hekk ta' gitti. So that timxi with the flow, inkella ma tkunx tal-moda. Jo li jiġi ta'. Mela, illum il-ġurnata inti, kemm bħala billi li parti ovvjament mill-komunità. Għadek tħossok li speċi inti diskriminat. Inti bħal inti persuna mbagħad ovvjament ċertu nies li forsi jużaw għax inti gej jgħidu isma' dawgħet jabbużaw minna. Jew kull ħaġa everything you blame it. Inti gej. Naqra diskriminazzjoni minn hemm minn hawn skont, fis-sens bħala gej qatt ma jidilli li affettwani għax kont nider, xorta sibt xogħol, xorta sibt ħbieb, xorta sibt partner, ovvjament, xorta sibt familja li tissapportjani. Again, mhix ħanajdlek m'hawnx ċertu każijiet li ma jeżistux fejn jużaw diskriminazzjonijiet jew il-familji jkeċċuhom u dat tip, imma again huma każijiet iżolati li il-media, l-NGOs jaqbdu ma' dik il-1 out of a million u jagħmlu propaganda. Isom jipitru ċertu affarijiet jew statistiċi iktar għolji mill-oħrajn u dat tip u hekk. Para diskriminazzjoni wkoll hemm diskriminazzjoni fostna bħala komunità. Dak mhux ħamur miegħu għax dak oħxon. Dak mhux ħamur miegħu forsi Asjatiku. Jien iridu hekk il-boyfriend tiegħi, jien irid dak ma' min imur. Hemm diskriminazzjoni kollhom kien jiġifieri ma xafet timbitruha bħala kważi hija parti minn natura li bla ma trid. Iva. Sejħla diskriminazzjoni jew hekk, però ovvjament hekk jiena ngħid ma rridx immur ma' Asjatika ħaneġi timbrat razzist. Donnu tal-komunità tagħkom jisob tibqada bejnietkom kif aħna konna 30 sen ilu. Jisu kollox behind the doors. U li fl-aħħar mill-aħħar mbagħad fl-aħħar kulħadd jażel li jrid naħseb jien għandu jkun. Għalhekk għandek il-libertà. M'għandekx għax tgħid. Jeżna bidu ukoll naraħħa xi ħaġa ridikola. Issa jiena ħanetkellem fuqi. Jien overweight, imma jien hekk xi ħadd jiddejjaq jgħid isma' ma jogħġbunix in-nies overweight. Jiena għandi noħodha speċi li da li jobodni bil-fors u li qed jiddiskrimina kontrija u dal-affarijiet fl-aħħar u jażel li jrid u jiena nażel li jrid. Sirna wis sensittivi, ma faddax dik il-backbone u naħseb dik in-nuqqas ta' backbone sar tal-vantaġġ għal ċertu entitajiet li għandu xi jkun hekk, ngħidu kif inhi. Jew ħassaħħaħ il-bniedem jew dajfu. Issa jekk tużax ċertu psikoloġija reverse psychology fuq il-bniedem biex jew fuq il-massa, dik għandna bżonn inqumu fuqha. Għaw, niftħu għajnejna x'inhu jiġi. Voldri, għajjem dat topic tajjeb ħafna kombinazzjoni tal-donnu ħadd ma fadallu backbone. Jien ma naraħiex biss mill-komunità gay. Naraħħa mis-soċjetà kollu, donnu jisu s-soċjetà qed tiġi kontrollata minn ftit nies fuq kollox, donnu hekk għandek problema. Anzi, set mur volontarjament. Kważi isma', kważi qed jirreklamawlek isma' għandek problema jekk kellimna daqs li kieku. U letteralment għal kull ħaġa x'ovvjament hawn nies mela li għandhom problemi serji u dawk nappella biex ifittxu lajnuna għax ovvjament hekk għandhom bżonn. Però li fl-iskejjel tagħna maħniex nagħlmu l-itfal li jkollhom sinsla li jisma' fil-ħajja ħadd intaqa' mal-problemi. Ħafna drabi tridu ma tridx int ħajkollok issolvihom.
issa forsi s-sibdaq xi għajnuna mill-familja, tgħid li għamma m'għandux familja. Però mbagħad hemmhekk forsi fejn għandu jidħol daqsxejn il-gvern. Ma taħsibx li daw fil-fatt anka narawha kien hemm minn għalija xi 70% taż-żgħażagħ li diġà daw esperjenzaw id-depression f'ħajjithom. Iva. Jien niftakar meta konna żgħar aħna biex tisma' xi ħadd li kellu depression kienet l-eċċezzjoni. Però konna noħorġu barra ma nafx kemm il-darba waqajna bir-roti u la kien ikonna helmets u niddendlu ma' s-siġar u naqgħu minn ġo s-siġar qas nafx ma kienx jiġri. Ovvjament, waqajt u weġġajt, isma' And you move on. you move on, tagħmel jumejn Infatti dik l-iskuża tagħhom li għax kienet tabu. Le. Naqbad is-suġġett tal-feminizmu. Naqbel li nisa rridu jkunu iktar empowered, imma jgħidu ipit rajsu qatt ma kellna mara presidenta, kellna. Mingħajr kwota. Qatt ma kellna kantanti nisa famużi, kellna anzi jippreċedu il-maġġoranza tal-irġiel. Le, ekku minn għal-kwoti kif qed tgħid. Għandna Coaches. futboler illum internazzjonali. Imma ipit Li fi ċertu għatfajla. zbilanċ. Jipprovaw jgħidu ħanak nistax nitniek bin-nies. Forsi naddija din l-aġenda. Fimt? Hemm ċertu insulti tal-intelligenza, fimt? U jaħbu fuq li jaħbu. I'm sorry ma tiġ kun hekk. Kun onest. Iffaċċa il-passat, il-preżent u l-futur. Le. U temmen ukoll li ħabba daw it-timbri li għaddi għandet joħolqu huma ħafna drabi daw l-NGOs. Il-meritokrazija qed tintesa' Ija. għax mela jekk parlament iridu nitilgħu bil-kwoti. Jekk bord tad-diretturi iridu wkoll bil-kwoti. U l-kwoti fejn waqfuhom. Għax jiena nargumenta għalfejn għandu jkollok eżempju nofshom nisa. M'għandekx dritt ikollok wieħed gej allura, wieħed iswed, wieħed Asjatiku. Għal aħna flok ħanimxu bil-moħħ u t-talent, l-esperjenza ħanqodu nimxu letteralment bis-sess u l-kuluri. Eżatt. Li hija diskriminazzjoni insija. U qed tammetti ħanuża dil-kota tan-nisa. Għalhekk dik kisek qed tgħid li nisa mhumiex kapaċi jitilgħu bil-talent tagħhom. Again, kellna presidenti nisa, prim ministri nisa, kellna. Anka l-MPs Malta, l-MPs eżatt. l-iktar tnej li jġibu Roberta Mezzola u Mirjam Dalli l-aħħar waħda minn għalija kienu tnejn nisa. U mingħajr kwota. Mingħajr kwota, tista' taqbel u ma taqbilx magħhom dik hija ovvjament ixju kulħadd jaraw, però daw nisa li tajjeb jew ħażin again irnexxew f'ħajjithom mingħajr imbuttaturi. Eżatt. Allura għalfejn donnu issa f'daqqa waħda irridu il-kwoti u bir-rispett kollu. Mill-kwoti rajna xtela, li jekk tasar tnejn tlieta minnhom ta' ċertu sugu fil-Parlament. Issib ħafna. Ma taħsibx jiena għalija naraħ li l-livell tan-nisa jonqos. Meta tittella nies li mhux kapaċi, tellajthom biss ħabba stess tagħhom. Le, eżatt, jista' jkollok 5 nisa li jitilgħu. Però forsi minn ma nitfadel fuq ħadd. Dik il-waħda tkun tajba daqs l-erba' li huma. Imma jekk itella 5 li mhumiex kapaċi, ta' tinqasem. No. Ħażin lin-nisa. Eżatt. Għax anka n-nisa li huma nisa, igergru fuqhom, jgħidu għaxa minna tellajna waħda minn tagħna, ma ħażin. Imma stenna ftit, mhux tellajtu, all right, għax hemm il-kwota. Ma kellhomx għażla oħra, eżempju, jew ħaġa oħra, at the end of the day, ħajbati mhux il-pajjiż. Le, mhux hekk. Jien dejjem nemmen li anka bħal immigrazzjoni, eżempju ma tantx naqbel fuq l-immigrazzjoni legali. Immigrazzjoni bħala of a population ma saritx mod organiku. Infatti meta tagħmel dik ċertu aġenda tal-overpopulation jew migration, x'ħaj jiġri? L-ambjent ħajbati. Is-sistema ħadbati għax tiġi overcrowded. Il-Maltin ħajbatu. Għandek il-barranin li ġew jgħixu Malta għalħabba tranquillità u dat tip ħsattom. U telqu. telqu. Tajbin. Issa mhix ngħidlek mhumiex ta' kwalità dawn qed jiġu sforzati, imma il-pajjiż mhux qed jiflaħ. U n-nies qed jiġbaw. Infatti fl-aħħar surveys il-gvern qed jitlef. L-istess gvern li tefa' dan tip ta' emendi aġendi u hekk, issa l-popla qed jiġbaw qed jinżel. Donnu jisu boomerang qed terġa' ddullilu. Leħdi. Dik il-boom saret boom u xokjat in-nies. Fil-fatt illum kien hemm accident ġomina. Letteralment in-nies tista' tgħid traffiku dam kollu sa tgħid tlieta li jissaw ta' Malta.
ħabb accident wieħed da. U tista' Għax tagħmel inħarqet karozza u tista' ġomija. tagħmel kemm trid flyovers. Imma l-problema m'għandix tindirizzaha. Li għal Qed tuża overpopulation. overpopulation u anka fuq l-ambjent għax iktar ma żid siment fl-ambjent għandek CO2 emissions joħorġu mis-siment. Mhux viabli, mhux daqshekk sostenibbli, għax anka dir kelma sostenibbli qed nużawha bla doċċ. Imma tispjega x'inhu l-mekkaniżmu tal-sostenibilità? U jekk inti tuża sostenibilità tal-ambjent, għalfejn tqaċċa tis-siġar. Jafu li s-siġra matura tipprovdi iktar ossiġnu milli s-siġra żagħżugħa. Ħażejt il-fumes, ħażejt il-poluzzjoni, qed tmur kontra dak li inti kont tippretka qabel u li għadek salhom tippretka. U fil-fatt hemm ftit ilu kellna s-sindku tal-Gżira u hekk li qed jipprova jaħdem da biex hemm ġnien hemmhekk li ilu fuq 100 sena jibqa' hemmhekk. Għax ovvjament il-gvern dellu li jrid jagħmel petrol station flok ġnien. Fodri kif qed tgħid inti, affarijiet li ilhom hemmhekk mijiet ta' snin u 20 ta' snin li ovvjament jgħinu ħafna l-ambjent anka mentalment għax nafu li n-natura hija xi ħaġa li żommok mentally healthy. Eżatt. U fil-fatt jaf ukoll għandna din il-problema għax fil-fatt Malta ir-riċerka turi li l-problemi ta' mental health mhux żdiedu da, splodew. Iva. Di jista' jkun mit-traffiku li qed ikun hawn li ddum siegħu nofsatej biex tasal x'imkien, siġar imkien, ambjent maħmuġ, nies jaħbtu ma' xulxin letteralment ġo triq li jent bil-forsek ma tkunx mentalment 100% b'saħħtek, ma taħtibda tintaqqa ma dal-affarijiet b'mod regolari ta' kuljum, awtomatikament ħatibda tħoss ċertu affarijiet. Anka il-ġenerazzjoni ta' tfal li qed jitelaw mhux kollha ta' ma tinduna lem dik ċertu lifestyle fihom, the American dream, kommerċjaliżmu, superficialità tat-tip. Infatti dejjem xtaqt li s-superintendent ta' tfal titkellem fuq dawn tip ta' orjentazzjonijiet u tat-tip u l-implikazzjonijiet fuq it-tfal żgħar. Għax dik għalija grooming tiġi li qed tissemmi u tapproċċja ċertu aspetti sessuali u hekk Ta' dik l-età. ta' dik l-età. Eżempju kontra Bible bashing, dik it-tip li tfaqqar reliġjon fiċċi kulħadd. Li jismek ħata mesas qabel iżwieġ ħadd mull-infern ta' Bible bashing. żgħira. Anke eżempju hetero. Mbagħad jagħmel li jrid. Anke eżempju l-NGOs kien jgħidu kontra hetero bashing. Eżempju kien hemm Peter u Jane. Ma Peter u Jane qatt ma kienu flimkien. Allora għalfejn aħna introduġejna kodba fuq id-daddy u daddy whatsoever. Naqbel li hemm ċertu età għalihom, forsi iktar qudiem, imma mhux ta' 3, 5, 6, 7 snin. Eżgħu dak li jkun irid ikun immatura mbagħad jibda Eżatt, għax eventwalment int ħadd taffiċina l-aspett sessuali. Għanħajt, eżempju, x'jagħmel raġel, x'jagħmel mara, minn fejn ġod babies u tat-tip. Granted forsi ċertu familji spjegawhom id-dar u tat-tip, ma jien forsi mhix komdu għalissa. Mhux kull tifel jista' jiżviluppa mentalment, fiżikament bħal ħadd ieħor. Għalhekk tista' tgerfxu. Jien eżempju qatt marrit jew xtaqt x'għat li jinfluwenzani, mela fejn it-tfal qed influwenzhom huma aktar impressjonabbli għal ċertu affarijiet. Qabel konna ngħidu jekk jarabu lob ta' violenza daħħa jitiraw violenti. Ekku, għasna f'kien. Allora fuq daw suġġetti le jekk idderjhom ċertu lingwaġġ id-dar. Kliem oxxen. Mhux hekk. Huma ħajdaħluha fil-vokabularju tagħhom. Irridu ma jridux mhumiex konċi dwarha. Ġifieri ħafna backlashes. Kemm mentalment, kemm fiżikament, finanzjarament, soċjalment, ċivilment, hemm ħafna affarijiet. Mela, wasalna l-aħħar domanda tagħna. X'parir forsi tista' tagħti lis-soċjetà in ġenerali biex ovvjament ikun hawn verament iktar tolleranza u forsi nitalmu wkoll nerġgħu niċċajtaw daqsxejn bina nfusna milli sirna neħdu kollox bis-serjetà. U l-żgħażagħ li forsi għadhom mhux ċerti, għax ovvjament din għaddejt minn inti f'ħajtek sakemm kont qed tikber, ma jkunux ċerti mis-sesswalità tagħhom. Li tipo jaqtaw blank statement mill-ewwel jew li forsi jitkellmu mal-ġenituri. Le, fem, jien dejjem tkellem mal-ġenituri tat-tip. Granted li kelli missier nieqes, imma still. Xi tsija, xi tsiju, xi kuġin, l-aħwa tat-tip.
So l-unika parir nista' nagħti huwa tħallux lil ħadd jużawkom bħala esperiment għaddejna minnhom kemm il-darba. Tħallux min jista' jużawkom politikament. Naħseb bażikament dak huma għax tinsiex minn wara kwinti ħadd ma min qed jagħmel flus minn fuqek. U tinsiex ukoll sinna statistika. So ma nitilfux dak rispett uman. Lax l-istatistika drittijiet. ġiet għal-biża li Tħares fejn tħares. Eżempju l-Ingilterra tinnaqsulhom id-dritt li jista' jaqbdu l-karozza jmorru x'imkien ieħor issa limitati 15-il minuta. Le, mhux fil-fatt, aħna parti wkoll minn dal-programm li qed nagħmlu biex nibdew nuru daqsxejn għawak tajjeb li tkunu tafu li aħna manna l-ebda sponsors, manna dik ukoll. Manna folderi maħna influenzati minn ħadd. Jekk tara l-sponsors jew il-flus deħlin minn ċertu NGOs. Bil-fors ovvjament ħajkollok jew ma tistax laqqas biss tiddiskuti ċertu affarijiet fod li semmejt inti punt tajjeb ħafna. 4 tiem oħra ħadd iġri wkoll fl-Ewropa di li ħadd tkun limitat issa ħallija Malta żgħira bħala area, però tkun limitat kemm tista' tuża il-karozza privata tiegħek. Ovvjament, is-sinjuri mhux ħadd tkun ixxu għalihom għax ikollhom id-driver magħhom jew it-taxi 24 hours, hemm inti li tmur ix-xogħol kuljum ħatibda ssib, trid issib alternattiva, jew ħaterġa' tmur b'tal-linja kif inillum tittaħseb satej qabel, jew titħallas taxi li ma taffordjaħiex kuljum, volderi għalhekk l-appell tiegħi dejjem ikun in-nies aqraw u segwu intom għax hekk il-medja hija għarriqa. U ovvjament jekk hemm sponsors kbar li qed jisponsorjawha għal ċertu tip ta' aġendi, bil-fors di timxi ma' dik l-aġenda ma tistax da il-well-being tagħhom qed jiddependi minnhom fl-aħħar mill-aħħar qed jieħu l-paga d-dar. Saħalli qabli u d-dar jagħmel bil-kontra ta' li jkun qed jgħid. Kif il-fatt naf ħafna politiċi jiena li jagħmlu hekk għax jiena fuq il-każ li diskutejna xi illum li qajmet Ġuli Żara, nixtieq inkun naf jien kemm membri parlamentari taż-żewġ naħat ħadu tfal tagħhom daw l-attivitajiet. Probabilment laħat, ħalli forsi xi wieħed ngħid li verament jemnu f'dik it-tip ta' aġenda, voldi għalajn in-nies jgħidu isma' għamlu hekk ta' u mbagħad minn wara jagħmlu ħadd ieħor. Nafuha wkoll kulħadd jiftaħar bl-iskejjel tal-gvern, kemm minnhom il-membri parlamentari jibgħatu tfal fl-iskejjel tal-gvern. Ħafna minnhom mhux kollha privati u l-iktar għolin jibgħatuhom. Mela nippruvaw inkunu daqsxejn iktar forsi onesti. Billy, ħadd pjaċir ħafna intervistak għax qajjem suġġetti interessanti ħafna u meta dawn is-suġġetti ġew espressi minn persuna ovvjament li hija omosessuali, turi fil-fema tiegħi li hemm barra m'intomx kollha l-istess u taħsbu l-istess fuq kull issue, għandkom moħħ bħal ħadd ieħor, kulħadd bl-affarijiet li jħobbu f'ħajtu u x'jemmen li hu tajjeb għalih. U naħseb li għandhom isegwu wkoll l-eżempju tiegħek in-nies li huma parti minn dil komunità u jibdew jitkellmu wkoll fejn ma jaqblux. Għax iktar ma jkun hawn nies jitkellmu ovvjament fuq ċertu issues. Nemmen li s-soċjetà tista' tkun aħjar. Iva, jitkellmu ta' imma again hemm ċertu moderation online jibblokjawhom. Dak iva, dak irridu naraw forsi ma' żmien naraw x'jiġri. Imma nirringrazzja t-telespettaturi li kienu magħna llejla.